B'investiment ta' 35,000 euro ġie inawgurat proġett ta' spazju miftuħ ġdid f'Taġorni San Ġiljan. Din iż-żona li kienet fi stat ta' abbandun sar ilha xogħlijiet ta' tisbieħ u anke twaħħal apparat ġdid tal-bandli u ġim fuq barra. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Isport Clifton Grima spjega kif dan il-proġett jikkomplementa diversi proġetti ta' spazji għal rikreazzjoni li qed isiru f'pajjiżna. Dan fl-istess ħin li l-Gvern qed jippromuovi l-attività fiżika biex nikkumbattu ir-rata għolja ta' obeżità. L-isbaħ ħaġa li qed jista' jara f'dawn il-faċilitajiet huwa proprju li familji Maltin u Gawċin jiġu hawnhekk bit-tfal tagħhom sabiex igawdu l-ispazju u wkoll ikunu fil-possibilità li jagħmlu użu mill-apparat ta' eżerċizzju li ġie installat minn ta' Sport Malta xi ħaġa illi għamilna f'numru ta' lokalitajiet madwar Malta u anke Għawdex beħsibna nkomplu anke fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Is-Sindku ta' San Ġiljan spjega kif sa ftit żmien ilu dan il-post kien fi stat ta' periklu u saħansitra kien isir ħafna vandaliżmu u anke attivitajiet illegali. Qabel kien magħluq għaliex kien sfortunatament kilgħu ħafna atti ta' vandaliżmu u allura kien abbandonat u issa qiegħed miftuħ u allura din hija ta' sodisfazzjon kbira għalina bħala kunsill għaliex rġajna tajna spazju miftuħa f'lokalità fejn il-spazji miftuħ huma limitati ħafna, allura lill-familji u l-gostana huwa li fejn post li qabel kien kważi ma tara l-ħadd fih, anzi kważi ma tara l-ħadd fih, illum il-ġurnata speċjalment meta toħroġ ix-xemx u fil-weekend tara ħafna tfal. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil għal kif iħares il-qoddim sabiex bħala entità jaħdmu ma' entitajiet u kunsilli oħra biex bekk f'pajjiżna jkun hawn aktar spazji miftuħa u li minnhom igawdu il-familji Maltin u Għawċin.